Unel au kama loba tal-lum fej l-anzjani jilabu kontra tfal. It-tfal iridu jiskopru xinu dan l-oġġetta qoddimhom. Waqt li l-kbar ukoll għandhom sfida ħelwa qoddimhom. Ir-risposta tajba tfal huwa r-reċipjent tal-ilma għal safar. Ir-risposta tajba għall-anzjani hija cat feeder automatic, jiġifieri li jitma skont il-ħin. Din tal-għasfur, jixorbu ġofija. Robot da, biex inadda. Jow xi ħaġa jitfgħu li kellgħu, so xi alloċ naħseb da jien l-annimali bli tal-ikel. I think you put medicine in here. And then the medicine comes out from here and you slurp it up. Definitely, da, għaw li jġdu għaw ta' twa pet, għaw li jgħu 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 This is where the bird used to eat from and drink. Jow xie lokandi jom tużaw daw laqqas. Xie loba? Nizaw għallikan. Minna f'stejdrom, pal snacks? Kollok xie party? Babies jeklu l-birds. Feeder għal xie animali u għek. Jisset jamet għandhom jahdu l-portion ta' komux. Urrebbiħa tal-kompetizjoni tal-lumuma it-tfal!